Fil-kontroeżami tal-Ispettur Kurt Zara, l-Avukat Gianella De Marco iffukat dwar it-tfittxijiet li l-Pulizija għamlu f'dak li kien l-uffiċċju ta' Keith Schembri u d-dar tiegħu fil-Mellieħa. Fil-qorti ntwera filmat li juri li l-Schembri jiftaħ il-bib tal-uffiċċju tiegħu b'ċavetta u jitfaħħa fil-but wara li kien irreżenja minn Chief of Staff. Diviża staqsiet u kkonfermat li l-uffiċċju ma kienx issiġillat jew ma assess mill-Pulizija. Meta mistoqsi l-Ispettur Zara qal li ma ġie elevat l-ebda apparat elettroniku mill-uffiċċju. Parti ewlenija mill-kontroeżami kienet dwar fajl aħdar li der fil-filmat. Id-diviża qalet li kien fih artikli ta' Defni Caruana Galizja. L-Avukat Gianella De Marco staqsiet lill-Ispettura li dan il-fajl ma ġiex elevat. Zara wieġeb li l-artikli kienu ta' dominju pubbliku u li saret tfittxija separata marbuta mal-investigazzjoni dwar ħruġ ta' informazzjoni. Sostna li t-tfittxija saret mal-uffiċċju kollu. Id-diviża remarkat li l-Pulizija elevat karta minn fuq l-iskrivanija ta' Schembri li kien fiha diversi noti fosthom referenzi għal Caruana Galizja, Pierre Darmanin u l-inizjali CC li Zara konferma li setgħu jirreferu għal Chris Cardona. Zara qal li Schembri kien spjega li dawn kienu tħażżis li għamel waqt il-laqa u li l-karta x'aktar x'inġabret mit-tim li kien qed jinvestiga l-leaks. Fil-kontroeżami Zara ġie mistoqsi wkoll dwar it-tfittxija fid-dar ta' Schembri fil-Mellieħa. Qal li hu Keith Arnoda ma madwar 3 sigħat fir-residenza iżda ma ġie elevat xejn. Ikkonferma wkoll li ma kienx daħħal boros tal-evidenza miegħu u li saret tfittxija oħra wara. Zara qal ukoll li Schembri ma kienx tqis bħala suspettat fil-qtil minħabba provi li qal kienu jeskluduh mill-qtil. Il-kontroeżami mess ukoll il-mod ta' kif il-Pulizija verifikat il-verżjoni ta' Melvin Toma. Zara qal li recordings tiegħu tqabblu mal-ħinijiet u mad-dettalji li tali l-investigaturi u li dawn kienu jaqblu mal-provi li kellhom. Qal li dak li kienet jgħid Toma kien qed jagħmel sens. F'ħin minnhom id-difiża allegat li Zara xehed il-falz dwar dak li qal Vince Muscat fuq l-irwol ta' Toma. U dan kollu wara li eżaminat id-dokumenti u recordings li mħallef Edwina Grima ddeċidiet li Zara ma kienx xed falz. U kien preċiż meta qal li l-qtil ma kienx iseħħ mingħajr Melvin Toma. Hawnhekk widbet lid-difiża biex tivverifika id-dokumenti qabel tagħmel dawn ix-xorta ta' allegazzjonijiet. Il-qorti mbagħad kellha tindirizza żvilupp ieħor relatat mal-ġuri innifsu. It-tablets tal-ġurati. Id-diviża qalet li mit-tablets setgħu jidhru titli ta' artikli lokali u internazzjonali dwar il-ġuri permezz ta' Google Chrome għalkemm l-artikli nfushom ma setgħux jinfetħu. L-espert tal-qorti Martin Bajjata ġabar it-tablets kollha biex jeżamina jekk xi ġurati provax jidħol f'dawn l-artikli jew kellux aċċess għall-internet. Fil-bidu tas-seduta l-qorti reġgħet indirizzat posts fuq il-medja soċjali dwar il-ġuri fosthom mill-avukat Jason Azzopardi u l-Fondazzjoni Defni Caruana Galizja. Il-qorti saħqet li ma jistgħux isiru dikjarazzjonijiet dwar fatti li jridu jiġu deċiżi mill-ġurati biex ma jiġix ippreġudikat id-dritt ta' Jurgen Fenech għal smigħ xieraq u għal preżunzjoni tal-innoċenza. Il-kontroeżami ta' Kurt Zara jkompli l-ħamis filgħodu.